Merħba nilqakom għal-episodju ieħor tal-podcast tagħna, podcast ġdid, bidu ġdid, location ġdida, m'hemmx tagħmel jien l-wejza sirna daqsxejn ta' nomadi u llum qed naħdmu minn din il-lukanda. Il-mistieden tal-lum huwa Brincat. Qattagħha ħafna minn żoghżitu vizzjat bil-coke u bl-ismack, però permezz ta' tfittxija tar-ruħ sab triqtu lej modijiet u pjanuri ferm aqwa. Fil-fatt illum ħafna mill-ħin tiegħu Matthew qattaw bejn kitba u fotografija. Bniedem li kif jisħaqu jimxi bl-intuizzjoni anka biex eleb l-addiction. U hekk kif qegħdin fuq id-diskors tal-addiction, il-main sponsor tal-lum huwa l-Orange Man, kumpanija ġdida Svediża li qed tgħin bosta u bosta nies fix-xtutna biex jaqtaw il-vizzju tat-tipjib. Jekk iżur is-sit tagħhom orangeman.store hemm se ssib bosta soluzzjonijiet għal din il-problema li tant uħud għandhom minn snus Svediż bla tabak, sticks li għandhom din ix-xejra ta' sigaretta allura inti xorta tħossok biex għandek sigaret f'idejk u issa non prodott ġdid ukoll forma ta' inhaler bla tabak, bla vape jew duħan. Importanti ma checkout tiktbu Jon Mallia biex tkun tistgħu tgawdu minn skont 20% fuq l-ordni. E-cabs huma ovvjament bit-trasport uffiċjali ta' dan il-podcast jaslu fejk fl-inqas ħin u bl-irħas prezz. Inseri wkoll għal-Valletta Glass, intrapriża Maltija li la taħdem fil-bċejjeġ ta' dekorattiv tal-ħġieġ fil-fuq minn 52 sena għal daqsnant jekk qegħdin tfittxu xogħol ta' din ix-xorta nħeġġitkom li żurhom jew fuq il-medja soċjali jew nkella fil-ħanut tagħhom ġewwa Taqali Crabs Village. Franks.com.mt jekk tixtiequ lifjen xorb fis-suq bħal pereżempju il-Kilcomen again JM Franks ma' checkout biex tgawdu minn skont tal-10%. 9986-6425 biex Andrew ta' Derek jasal fuq l-adba tagħkom fi żmien 48 siegħa jew anqas basket laħam tal-ħażla tagħkom u tal-lifjen kwalità. Grazzi wkoll il-Klik li wara sejħa miftuħa fuq il-Facebook biex azzjenda tax-xorta tagħhom ituna daqqatit permezz ta' sponsor għal-kameras feġġew huma u għenuna mill-koxxa. Grazzi Klik, dik hija l-introduzzjoni mitmuma, ngħaddu issa l-episodju ieħor tal-podcast ta' Jon flimkien ma' Brincat. Bil-defa ngħidu kemm mal-buzz mill-waħda neħibu tnejn ma nifhmux dwar x'qed irednu nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-podcast ta' Jon! Il-podcast ta' Jon! Mela tlaqna?